Kull ma jmur Għawdex qed jattira turista kwalità permezz tax-xogħol ta' tisbieħ li qed isir minn żmien għal żmien in-numru qed jiżdiedu. Waqt laqgħa oħra mis-sensiela Gvern li jisma' fil-Pjazza tal-Katedral fiċ-Ċittadella, il-Ministru Anton Refalo semma kif fl-ewwel kwart tas-sena it-turiżmu f'Għawdex żdied b'figura rekord ta' 58%. Il-Ministru Refalo spjega kif dan intlaħaq anke permezz ta' traġitti iżjed spissi mill-kumpanija GoZo Channel. Qal li bit-traħħis fin-nollijiet u żieda fil-vjaġġi fl-ewwel 5 xhur tas-sena il-GoZo Channel daħlet €400,000. Dwar it-turiżmu f'Għawdex, intervjena wkoll il-Ministru tat-Turiżmu Edward Zammit Lewis li tkellem dwar prinċipju kardinali li fis-settur turistiku Għawdex m'għandux igawdi minn dak il-ġid li jaqa' minn fuq Malta. Il-Ministru Refalo tkellem ukoll dwar il-kunċett tal-fast ferry u sostna li bħalissa għaddej studju dwar dan u l-mina ta' taħt l-art bejn il-fliegu. Irrefera wkoll għal proġett ta' tisbieħ taċ-Ċittadella u qal li l-isfida li jmissija li din il-belt tkun waħda iżjed vibranti, speċjalment bil-lejl. Ħabbar li dwar dan għaddej pjan holistiku u fi żmien li ġej se jkun qed jinħatar kumitat magħmul mill-stakeholders kollha sabiex bl-appoġġ finanzjarju tal-Gvern ikun dan il-kumitat li jmexxi ċ-Ċittadella. Il-Ministru Refalo qal ukoll li fil-jiem li ġejjin il-MEPA mistennija tiddeċiedi fuq il-bini tal-qort il-ġdid flimkien ma' kumpless ta' parkeġġ ta' 4 sulari li mistenni taffim il-problema ta' parkeġġ fir-Raba' ta' Għawdex. Il-Ministru għal Għawdex tkellem ukoll dwar il-viżjoni tal-Gvern ta' xogħol ta' kwalità għall-Għawċin f'Għawdex stess u qal li f'din il-gżira żdiedu aktar minn 1000 ħaddiem full-time filwaqt li refera wkoll għax-xogħlijiet li saru fit-toroq fejn fit-3 snin saru ma' 17 kilometru ta' tarmak. Il-Ministru Refalo semma l-bini tal-ewwel dar tal-anzjani f'Għajn Silem u spjega kif ix-xogħlijiet għaddejjin b'ritmu li ma bħalu biex bekk sal-aħħar ta' din is-sena mistenni jitlesta l-bini fuq din id-dar.